L-imħallef Consuelo Xirri Herrera saħqet li wasal iż-żmien li f'pajjiżna tibda tintuża brazzuletta elettronika li tintlibes mas-sieq tal-akkużati biex ikun sorveljat f'każ li jingħata l-ħelsien mill-arrest. Il-qorti qalet dan f'digritt li fih laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Mustafa Abu Sadah li jinsab mixli bi stupru ta' mara. Fid-digritt tagħha l-imħallef ħadet l-opportunità li ssejjaħ lill-awtoritajiet biex jiddaħħal l-electronic tagging f'pajjiżna. Dan hekk kif bħalissa l-uniku kondizzjonijiet li l-qorti tista' timponi fuq l-akkużati meħlusa mill-arrest huma li ma joħorġux mid-dar, li jiffirmaw flassa, garanzija personali u depożiti finanzjarji. Madankollu, id-dħul ta' din is-sistema tpoġġi lil pajjiżna f'qagħda aħjar biex tissorvelja l-akkużati li jkunu ngħataw il-ħelsien mill-arrest sakemm jintemm il-każ. L-imħallef qalet li l-eks deputat Franco De Bono kien ippropona l-użu ta' din is-sistema fl-2012.